Kieku ma kienx għall-oppożizzjoni l-verità ma kienx toħroġ fil-beraħ. Il-gvern qed iwettaq politika ta' rikatt. Kien dan l-kliem tal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fl-intervent tiegħu li bih intemm id-dibattitu parlamentari dwar ir-rapport tal-Bord tal-Inkjesta dwar il-każ tax-xufier tal-eks Ministru Manuel Mallija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista refera għax-xewqa li ngħixu f'pajjiż normali fejn il-verità toħroġ fil-beraħ. U dik hija d-differenza. Il-Prim Ministru kellu l-verità kollha u ħbiha. U aħna il-mument illi waslitilna il-verità ħriġnija. U l-Prim Ministru rrabja illi aħna ħriġnilu l-verità. U għalhekk illum ġib dak it-ton daqstant aggressiv. U qal li bl-aġir tiegħu fl-aħħar ġimgħat il-gvern waqa' redikolu u qed jitlef il-fiduċja tal-poplu. Dan fid-dawl tal-manipulazzjoni tal-verità fejn il-gvern prova jaħbi recordings li jaqbillu u dan fid-dawl ta' każ gravi ħafna. U żgur li jkollhom effett devastanti illi inti tisma' recording ta' xi ħadd illi huwa x-xufier tal-Ministru responsabbli mill-protezzjoni tagħna. Xi ħadd li huwa pulizija, xi ħadd illi kellu l-ardir, illi fil-waqt li qiegħed iċempel fuq it-telefon jispara żewġ tiri u jinqabad. U sorprendenti wkoll l-aġir tal-Prim Ministru fil-lejl li fih seħħ il-każ tal-isparatura dejjem skont ir-rapport tal-Bord tal-Inkjesta. Kif, Prim Ministru? Inti tisma' li sar inċident bħal dan li fih kien involut ix-xufier ta' Ministru tiegħek. U tmur torqod. Simon Busuttil qal li ħadd ma jemmen li l-Prim Ministru quddiem każ bħal dan mar jorqod u dan ikompli jikkomplika l-każ għax jekk il-membri kollha involuti fir-recordings kienu jafu li l-isparaturi ma kinux sempliċi warning shots wieħed jistenna li l-Prim Ministru kien jafu wkoll. Il-kap tal-Oppożizzjoni staqsa wkoll għaliex Manuel Mallija ntalab jirreżenja u dak li kiteb u ppubblika l-istqarrija baqa' kif kien. Jekk Manuel Mallija tneħħa għaliex ħareġ stqarrija żbaljata. Kemm aktar u aktar għandu jerfa' ir-responsabbiltà min kiteb l-istqarrija u kiteb l-istqarrija Kert Farrugia li jaħdem fl-uffiċċju tiegħek stess. Filwaqt li qal li bħala kap tal-Oppożizzjoni u qiegħda dmir politiku tiegħu billi għen biex toħroġ il-verità, Simon Busuttil stieden lill-poplu Malti biex jagħmel il-ġudizzju għaqli tiegħu dwar dak kollu li seħħ fl-aħħar ġimgħat.